L-awtoritajiet Maltin qed jitrattaw l-ewwel każ ta' coronavirus li nsab f'iżolament f'Mater Dei. Il-każ jinvolvi tifla Taljana ta' 12-il sena li tgħix Malta. Il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn f'konferenza tal-aħbarijiet ikkonferma dan il-każ u qal li t-tifla tinsab f'kundizzjoni tajba. Ċertament, bis-sitwazzjoni tal-lum mhijiex sitwazzjoni li hemm għalfejn jingħalqu xi skejjel li jitħassru xi attivitajiet tal-massa għax nerġa' ngħid dawn il-persuni kienu ġo iżolaw lilhom infushom. It-tifla kienet fir-reġjun ta' Trento fl-aħħar flimkien ma' oħta u żewġ ġenituri tagħha huma kienu l-Italja fuq btala u rritornaw lura Malta minn Ruma t-tlieta li għadda. It-tifla bdiet tħoss l-ewwel sintomi il-ħamis. Fil-screening jaqbad dawk il-każijiet illi ikunu sintomatiċi dak il-ħin. F'dal-każ it-tifla ħarġu la sintomi wara. Ġie konfermat li kemm it-tfal u anke l-ġenituri baqgħu f'darhom u l-kuntatt kien wieħed minimu. It-tfal lanqas marru skola u l-ġenituri ma marrux xogħol. Il-familja kollha qed tinżamm iżolata. Sa dan it-tant l-awtoritajiet tas-saħħa qed jagħmlu studju ta' min seta' kellu kuntatt ma' din it-tifla anke għal fatt li din ħarġet mid-dar il-ġimgħa filgħaxija biex marret l-isptar Mater Dei fejn issa qed tinżamm iżolata. Sa dan it-tant il-każijiet ta' coronavirus f'Malta telgħu għal 3 matul il-ġurnata tas-Sibt hekk kif il-ġenituri tat-tifla li nstabet pożittiva għal COVID-19 irriżultaw pożittivi huma wkoll. Dan fil-waqt li l-awtoritajiet ikkonfermaw li ġara darba s-sintomi bdew meta kienet fi kwarantina id-dar min kellu kuntatt ma' tifla fuq l-ajruplanu fl-ajruport ma jinsabx f'riskju. Minkejja li dan il-każ ġie wara kuntatt fl-Italja, il-Ministru Chris Fearn qal li mhux ser ikun qed iwaqqaf titjiriet ġejjin mill-Italja u s-self-quarantine se tibqa' mhux mandatorja. F'dan il-punt ma jidirx li r-rakkomandazzjonijiet huma l-issir mandatorja. Apparti il-każ ta' din il-familja Taljana kien hemm persuna oħra li qed tinżamm fi kwarantina mandatorja, din kienet l-ewwel darba li dawn it-tip ta' konferenzi stampa mill-awtoritajiet tas-saħħa ġew indirizzati mill-Ministru tas-Saħħa. Chris Fearn insista li m'hemmx lokal l-allarm fl-istess waqt u konferma l-istorja ta' Net News illi l-isptar Boffa se jkun qed jintuża bħala ħabb f'każ li s-sitwazzjoni teskala. L-isptar Boffa qiegħed isir preparamenti ġo fih għalli jista' jkun. Fih hemm 60 sodda fil-waqt li hemm żona f'Mater Dei fejn qed tinżamm it-tifla Taljana li fiha hemm 18-il sodda u sptar sigriet ieħor li fih hemm 12-il sodda. Sa issa saru iktar minn 300 test li, apparti wieħed, kollha riżultaw fin-negattiv. Intant il-Union tal-Allima l-MUT fl-aħħar ħinijiet irċiviet il-konferma li d-dejta tal-attendenza ġiet iċċekkjata u li l-istudenta affettwata u oħta ma attendewx l-iskola minn meta waslu mill-Italja. Dan fil-waqt li l-UPE ikkonfermat li l-miżuri maħruġa fis-26 ta' Frar għadhom fis-seħħ.